Radio One, you present her. Right, Malta Timbidel, to Herbert Ganado. Yara, yeah, Manuel Kauki. Malta kienet flagonija tagħha. Il-ġuħ kien qed jifni l-poplu u kien wasal biex jitfa l-pajjiż flar mart. Meta l-qamħ ta' Malta kien d spiċċa, Lord God fada ma gonzi li s-sitwazzjoni kienet disprata u li Malta kien wasal biex jispiċċa l amħ Monsignor Gonzi kien ġeju sejjer Malta minn għawdex għalix il-papa stess, Qabel il-gwerra, billi l-arċis of Karwana kien bniedem marid kien għallu is li l-ekin nifseg pala is of ta' Malta u Monsignor Gonzi assigura li l-Lord Gort li kien ser iħedġeċ li l-bdiwa ta' għawdex biex l-amħ li kellom maħżun jibatuħ Malta. U l-amħ ta' għawdex ta' ftit nifs iħor li l-Malta. Imma għal Kien il-konvoj ta' Santa Maria li salva l-Malta. Il-ktieb, Malta il Konvoj, l-lum famus mad-dinja, jiddeskrivi b-mod stupent l-epika gloriusa tal-merchant navy u tal-navy ingliza fil battalji feroċi l-ikbar li matul it-triq ta' konvoj. Il-gvern kien imbezza li l-poplu, meta jafsu l-ġuħ kbir kien jirvella. Il-Lieutenant Governor kiteb Londra illi jekk tikkollassa u tirvella il-popolazzjoni ċivili t-kollassa maħħa il-fortizza kolla. Blajkel kien impossibli zom l-ordni ta' popolazzjoni ta' 270.000 ruħ. U u koll impossibli, kompla l-Lieutenant Governor, iżom l-ordni publiku blużu ta' truppi kolla kontra l-poplu l-ewwel net it-terz ta' truppi huma Maltin u t-tieni kieku kellhom jiġu ożati it-truppi kontra l-Maltin tqum l-opinjoni pubblika Ingliża kontra il gvern li jagħti dak l Ftit fl-Ingilterra konkluda Sir Edward Jackson jirrealizzaw kemmi id-disprata s-sitwazzjoni il f'Malta. Il-pożizzjoni hija ċara. Malta tista' sa sakemm il-poplu tagħha jiflaħ jissaporti. il konvoj staljani lejn il-Libja kienu reġgħu bdew batu. Fawissu tal-1942 it-terz tagħhom ġi marra. L-Ingliżi ma kellhomx għaġla jattakkaw. Kienu qegħdin jirċievu rinforzi mit-triq twila imma żgur ta' madwar l-Afrika Rommel kien bot mill-bazi tiegħu u għalek kellu bżon jirċievi ir-rinforzi biex ipatti għar rinforzi Ingliżi. Kellu bżon kbir ta' petrol, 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 għax it-trasporti minn tripli sa' elamajn tri mill-litwal. Imma l-Ingliżi beżaw li Malta kienet ta' f'daqqa pal frotta misjura. Churchill kien deċis sew għal raġunijiet militari sew ta' prestiġju li Malta ma Lord Moran, it tabib ta' Churchill, li kiteb ħajtu, jajdinna li Churchill kien bħal ifissa fuq l-istat ikraħ imsemmi The Plight ta' Malta. Id-deċieda li sir sforz enormi biex jasal konvoj iħor li ikollu koll il-petrol għall-ajruplani f'Malta. malta L-esperiment ta' ġunju minn Lixandra kien spiċċa fix-xejn. L-ammiraljat iddeċieda li jibat konvoj kbir minn Ġibiltà. Dan il-konvoj, la darba il flotta Taljana kienet orit li kienet lesta t-ġielet madwar Malta, kellu bżonn ta' skorta ta' flotta kbira u qawwija. Din il-flotta kienem bżon bżonn li tkun tikkonsisti f'żewġ forzi. L-ewwel skwadra tasal saftit bot minn Malta it-tini dik li ti proteġi l-konvoj fil-kanal tas sqallija kienet trid konsisti fi krużers gbar ġodda u fħafna destroyers. Fl-istess ħin kien meħtieġ li jintbatu Malta ħafna aeroplani mill-Ingilterra u mill-Eġittu biex iservu ta' umbrella tal-konvoj għal kontra l-aeroplani ta' sqallija. L-isem ta' dan il-konvoj kien pedestal, kien ikkonsidrat il-pedestal tal-Vittorja Ingliża. Fisqallija u f'Sardenja mal-Italjani xammewx kien et jiġi organizzat, ikkonċentraw mal-elf aeroplan ta' kull ġeneru. Mal-15 il-sottomarin, fostom tlet sottomarini tedeski, ġew ippostjati l-esti għal dan il-konvoj. U ħafna mini ma 23 MT. 13 il-famużi MAS kienu kol l-esti għall-attak. Flotta taljana ta' 3 heavy cruisers, 3 light cruisers u 12 il destroyer intbatet ħdejn pantellerija. Kienu forzi immensi. U saret l-ikbar battalja tal-konvojs tal-gwerra kolla. Il-destin ta' Malta kien fil-mizin. Joe Mazulin għal dan il-konvoj vapurita Speed Tajjeb. L-iskort Angliża taħt il-Vice Admiral E.N. Seifret kienet l-akbar waħda li għat ġit użata. il Vapur Ingliżi Port Chalmers bil commodore tal-konvoj, Commander A.G. Venables, Rochester Castle, Denkallion, Glenorchy, Empire Hope, Wairangi, Wajmarama, Marama, Melbourne Star, Brisbane Star, Dorset, Clan Ferguson, kienu il-fjur tal-flotta merkantili Inglisa. Zawġ vapuri oħra kienu Amerikani, it tanker gbir Ohio, ġdid fjamant, it tama tal difensuri ta' Malta, kien Amerikan l aħħar kelma tal-produzzjoni Amerikana. Imma ħaduħ fidejom biftejim, l-Inglizi Captain DW Mason. L-iskorta Angliza kienet te konsisti flotta enormi. Tlet carriers, il victorious l-indomitable, quasi ġodda, u eagle, zewċ battleships, il-Nelson, il-Rodney, tlet anti-aircraft cruisers, il-Sirius, il-Phoebe, il-Sharibdis, il nelson l rodney tlet anti aircraft cruisers il sirius il phoebe l tlet cruisers in Nigeria, il kenya u l-Manchester u 20 destroyer. Il-konvoj għadda minn ġibilta fil-11 ta' Wissu. Il-sottomarin ġermaniż V-73 irnexxilu mill-ewwel jizgitċa id-destroyers Ingliżi u jitfa' erba' torpedoes ġoligal. Sadatant bdew isiru battalji kbar fl-ajru. Mitt aeroplan taljan attakkaw, Savoyas tafaw il-motobomba, invenzjoni ġida kiene -torpedo li kienet torpido li tinżel bil u wimbat tibda d tont b'mod li il-bastiment ma jkunx jaf id-direzzjoni taħħa. Iżda l-bastimenti tal-flotta Ingliża b'manuvra perfetta daru design grat starboard u skansaw il motobombe Italjani n-nexxilu miktar jitfaw bomba enormi fuq il-karja Victorious li però ma splodiċ. Kiko ħadet, jajdu l-istoriċi Ingliżi kienet tamel dizastru. Trit nofs ktib biex tiddeskrivi deskrivi il-battalja tal-bahar, l-ikbar wahda tal-gwerra fl-Europa. Dana għat li tassew xtaqt ma nistax namlu. Wieħed wara liħor il-vapuri u l-bastimenti bdew jintlaqtu. Bdew jintlaqtu kol lajruplani u sottomarini italjani bid-depth charges. Zewċ sottomarini italjani l-Aksum u l-Dessie, kmandati minn Skandola u Ferrini kellum suċċess kbir. L-aktu f'daqqa iż-żewġ destroyers Ingliżi, in Nigeria u l-Kajro, u l-ikbar tama tal-konvoj l-Ohio. Amet konfuzjoni kbira għal bid ingliżi tal-iskorta. Zadatant laħu il-ġunkers tedeski u savojas taljani. Sottomarin taljani iħor l lagi kmandat minn Puccini laqat il-cruiser Kenya. Tlet vavuri oħra ingliżi l-Empire Hope, il-Clan Ferguson u l-Brisbane Star intlaqtu bit-torpedoes sottomarin taljan il-bronzo nizzel l-Empire Hope, il-Brisbane Star ġit feruta imma ma nizliċ, l-Ohio btoqba ta' 24 pit bit 23 fġembu beda jaqbat u waqaf, imma kien vapur stupent, stinka u ma jereċ. in Inisti għaw innar u raw kif saddew it-toqba. L-istoria ta' dan il-vapur erojku kien Zewġ vapuri, l-Ohio u l-Brisbane Star kellum zewġ kapitani gbar. Il-Brisbane Star kmandata minn Captain Riley rnexxila ferruta kif kienet taddi minn taħt Tunes titkaxkar u titħol Malta. Zewġ e-boats taljani l-MAS 16 u l-MAS 22 kmandati minn Manuti u Mezzadra torpidinaw u nizlu il-kruza Manchester. I-bot taljani jhor nizzel il-vapur Wajrangi u il-Glenoki nizlet bil-kaptan taħħa li ir-rifjuta jinżel minna bort. Nizlu kol zewġ vapuri Amerikani, l-Almeria Sykes u l-Eliza u Rochester Castle wara li ir-nexxilu ħafna attakki ġi mil-qud sewa imma ma' erieċ tant kien vapur tajjeb. Fit-13 ta' wissu sit tal taljani u 11 il destroyer kienu nizlu għal konvoj. Il-fighters taljani u tedeski rrifjutaw li jaħdmu ma' din il-flotta għax sostnew li kienem bżonnom għall-attak mill ajru Mussolini li ma' imur kontra deċizjoni ta' Kesserling zam mal-forzi tal-ajru kontra il-flotta il-flotta kella terġalura. Il-forzi tal-ajru tal-assi kienu kisru il-promessi li tawa. Kien zbal, jajdu l-istoriċi navali ingliżi li salva il-konvoj u salva l-Malta. Sottomarin ingliż, l-Ambroken, attakka din il-flotta u laqad iż-żewġ cruisers, Bolzano u Attendolo li ma erbux, imma li ma setawx jiġu użati aktar. Il-battalja komplit feroċi. L-stukaz tedeski b'dew jotsu fuq il-vapuri tal-konvoj li kien fadal. Il-waj marama intlaqat qabat, u sploda. Għal ftit l-esplużjoni ma laqtitx il-Melbourne Star, tant li ħafna mill baħrin tiegħu ħasbu li kien il-vapur tagħhom l sploda u qabżu il baħar Il-baħar kien sar ġiġa id-debri tal- Wa marama ġi fuq l-Ohio li beda jaqbadlu it tank L-Ohio l-uniku tanker kien it target principali. Sa fl aħar il-blast tal-bomb li nizlu fejnu waqfulu il-magni. l stukas id-dajvjaw fuq id-dorset li mil-quta ma satax kompli il-vjaċ. Il-destroyer, Penn, sadattant, i-provat l-Ohio li reġaġi mil-qut u kompla jintela bl-ilma u sa l-Ohio kellu jiġi abbandonat. Minajru, Malta, kien nikolla iċċedi. Sada tant ħarġu minn Malta l-bastimenti tal-Mine Sweeping Squadron biex jajnu id-destroyer li kienet edha tipprova tiġbet lejn Malta l-Ohio l-aktar vapur prezzjus tal-konvoj. L-Ohio sa fl beda b'miexi ħames nozz fis-seja imma reġew għal fuq u l-ajruplani u waħda mill-bombi tagħhom nizlet fl-engine room u splodit. L-Ohio ma jarriqx imma kien għadu 70 mil bot minn Malta. Il-Port Chalmers u Rochester Castle u l-Melbourne Star ferruti kif kienu daħlu ġol-port. Ftit drabi n-nis ferħet daqs dakinar. Immaginaw min kellu trabi ed-numutu, it jibku bil-ġuħ, minn ma kellux medicini għal-mart, immaġinaw poplu sħiħ bil-ġuħ, u f'daqqa wahda wara battalja ta' kważi xamestijim, raw tlet vapuri deħlin. Il-ġuħ kbir kien seriet taffa. il-Madonna kienet, raġat semat it-talb ta' Malta. Kien il-konvoj ta' Santa Maria. Bunnis ġrit għal fuq Il-banet militari laqaw il-konvoj bil-marċijiet. Jiena meta rajt fuq u il-kommo vejtruħi, aħseb għara min raħ diħel xħas. Saru vesti kbar l-nis ta' tlet vapuri, leku ta' dawk il-banet militari bħal ir bombja maswaru madwar il-port. Malta kien seri kolla ċedi bejn l-axar ta' wissu u nofs settembru. Nis ma kienux jafu d-data, ma kienux jafu li Malta kienet agonija. Issa Malta ma kienet seri ċedi. Izzan nis, n ma kienu jafu li bla' Ohio blazejt, Malta kien seri kolla ċedi l-istess. Imma b-miraklu ta' sforzi forzi sovraumani ta' korraċ, ta' hila u ta' fortuna, L-Ohio nofsu mnizzel so snud minn HMS Penn u HMS Bramham, wahda minn kull naħħa, kif sar ċelebri fer-ritratti, ir jitħol fil-port. Kif ir Kif Kif listukaz mar-neċilumx inizluħ in immankat u um mimlijil ma kif kien? Jekaw mgnidam li kienħakqu l-George Cross, li retaħ kien Mason. Il-Navies kolla, Ingliżi, Amerikani, Tedeski u Taljani, jiproklamaw lil -Mason tal -l -l li l-Mason wieħed mill-kbar net tal-bar. Mill-litri li irċivejna fimna minxiex kienu mal kienu għaddew nisna mal-Maltin kolla. Almenu kienu ħadu ftit tar il-battalja feroċi tal-ajru kienet għada sejra, u konvoj wieħed u tlet vapuri blikel li waslu ma jitimawx popolazzjoni xli forsi għal tlet jew erba. Najtalija bżajt li issa l-luftwaff kienet tirdoppja l-sforzi tagħha biex teqret l-Malta. Jew, s-sir l-invazjoni ta' Malta la darba il-bombardamenti mill-lajru ma kienux mewtu l-pajisna l-ħsib biss tal-invażjoni bil-mara u tfal waħedhom kien ġenninni. Major Roberts kien sabmetz kif kultant konna immorru niġru sa Kampala. Kien ħalsinna biljet tal-prima klassi fuq il-bass. Kull ġima kien imorru t jew tlieta ta' parsi biex jixtru l-bżonnijiet tal-kamp. Imma fost dawk li marru kienem dawk li għal-blua taħħom kompromettaw il-kamp. Bdew ipinġu iz-fastika u l-fasġo l fuq il-bases. Għi Roberts tess u għal li ma jimportax kien dak li pinġa u wis-inqas ma jimportax xkienu l-idegħat tijaw. Imma, emm f-kampa komitat ta' imseħin Old Maids li għal-jom edin jirbhu il-gwerra u ma u għamlu lu protesta kontra il-kamp malti. Jek t din it-penġija se kolli n-muqqaf il-viziti f'kamp għala u kellu raġun biex i bieħ. Da' xar -wara -ġi Major Roberts nar, jajdinna li il-kamp ta' bombo kien ser u li kienu ser jibbatuna f'soroti. Ftaħt malaj l-ktib tijaj fuq Luganda u s li soroti kienet deskritta bħala unhealthy for Europeans. Dr. Sanders still kellimna li Roberts li alinna, it is going to be hell. Sta' sejniħ, kienx xikastik, imma assigurana li safin kien jafu ma kienx. Kidu ser jiftħu kamp kbir f'soroti għall irġil u nisa tal-Middle East u ma kienux jistaw jahlu l-istaff u l-ases għal-kamp zaħir bħal-makintana kien kolpi horalina u l-kol. Dak li klim ta' Roberts, it is going to be hell, were runi. Al kull kolp kontri tuża il-rezervi kolla ta' enerġija li kum baqalek biex t superax Il-kmandant Duncan ta' bnidem onest li kien għalina li kien hemm l-istor mimli bl-affarijiet għalina, pozati, platti, borom, Bottijiet tal-ikell l-anetta z sapul mirja kolla ħwejjeċ li ħalla sal-jom il-gvern ta'na. Għalinna, hudu għamintom qabel ma jieġi iġorrum xaħat. Kenem minġi l-ura malta bset sabiħ tuzzana platti u tuzzana pozati. Kenem minġar l-anet kbar tal la aħsel Il-familja merċi għaflimkien ma jusso kienet sejra Kaunda, dar f'nofs il-kampanja bejn Bombo u Kampala. Dun Albert ma kienx fejn se jibda jmur. Il-familja merċiqa minħabba li Sar Arturo kien ta' ċerta età uħ -oh magħhom. Ma'na ma kien hemm bosta li minħabba l-piki ma ridux eqerru għandu biex tkompli kellu il proibizzjoni li għaddes fil-kamp. Jena stess xajjartu jmur ma l-familja ki kibnidem li tilef ħafna mill-vitalità li kellu. Konna sejrin għalad ma jibsa u ma li kien jiflaħ għalija. Kien sagrifiċu kbira li li nitilfu. U dispjaċini ferm li konna ser nitilfu l-Lady marġiqa, li konna serna tant nħobbu u l-Fanċulla dell-Lest li kienet isa ziffa friska fil-kamp tagħna dejjem sħun bil-kwistjonijiet. Dak in fil-veranda ta' Sar Arturu niddiskutu miegħu u kultant nirtu xi saħna wkoll blejdi merċieqa ta' s sinjali biex ma nmeruħx kienu ser jispiċċaw. Il-familja merċieqa Don Albert u Juso ħallew bombo qabilna fis-26 ta' Settembru. Konna batna protesta bil-miktub tal-li ser jibatuna f-post mimli malaria u ikkonsidrat bħala unhealthy for Europeans. L-inġustizja kienet t iktar kbira għalix kif ġarajna il-orti tal-appell kienet id-deċidit li id-deportazzjoni tana kienet illegali u nulla. Setaw għal-menu jgħatu kas ta' saħħitna, izda mataw lebda kas l jew il petada ma niftakar sewwa kienet il-ġurnata ta' għanata l-addijo l-bombo. Dak s-sġar kolla, memlina safar li kienu tant ħodor li kellum l-skali kolla tal-ħdura friska li meta xċita kienet tinħas ġejja f'nofsum, kien isum jifirħu bie biex tħaxwix taħħum kienu saru f'daqqa siġar ta' ċimiterju. Għalix, kol għaddijo fil-ħajja għandu fiħ ċiġbija tal-mewt. Fil-ħaxija kellna għall ħardarba fil-mess għalbna sewda, ħat maċċajta. Sabalilla kien sieket. Gwido għabela biex jallem l-Iglisi kif isir il-kolonializmu onest, il kol kolma kien dawk li l li li'kin zara, l-Lugandis, li isu l-formen tijaw fuq l-bdiwa u li sadara ibelu l-prodotti fissu ta' Kampala. lugandis u ladej hitnejn u beda iferferu mu idlu, no, no, mi want two shilling a day, no less, no more, two shilling a day kien beza mid-responsabilita' l-esperiment koloniali ta' Guido Abela mar nexxix. It-teorija fil-ħajja hija u l-prattika hija oħra. Seta sar nis, beda jgħid li Guido qabel ma tħalna fis-sodda. Seta sar nis ja u ma riċ. dawk li liq se jispiċċaw fix-xejn wara dik it-batija u dak ix-xogħol kollu. Guido Abela ma kienx importa minn dak li ser ma' minn dak li kien sejraħalli. U kellu u koll għalbu maqsuma li mataġ li l inglisi il-lezzjoni fuq kif għandhom jamlu il-kolonializmu. Għaddejt wahda mill-lar li li taħajti, ma stajt nor bċejn. Kont lift l-Don Albert. Ma nafx f kien xie konna għassis maħna jew ribtana. Kien post unhealthy for Europeans, il-malaria f-soroti kienet feroċi. Kienu ġejin mana, kif smajna min min kien jaff numru kbir ta' nisa bojot. Xi ta' nisa. Min jaf xperikoli kienu ġejin fuqna. Għalix, wara kollox, aħna l-koll ta' dem u l laham xaħat semma li kienu kanzunettisti u ballerini ungarizi. Xi kwalità ta' kamp u ta' ikel kienu serjatuna. Xmar tiħor barra il-malarja kienem f'soroti. Alunna li isħana li ma kienx filoli bħal bombo kienet tremenda. Konna sensir bunnis bħal Duncan u Roberts li imxewmana ta' żewġ ġentlomi jew xi kmandant taħrax. Il-ħsieb tal-familja dejjem taħt il-bombi u qalb il-mart li ġib Blaks kien kompla ġenninni. U jekk l-invażjoni ta' Malta ssir jekk waslet. U bqajt nitqalleb l-lejl kollu, sirt arqan xraba bl ħsieb. U f'moħħi fwidnej l-ħin kollu isu kelli martell isammarum. Gled nisma dawk li ta' Major Roberts. It is going to be hell. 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 Rgħat ftit abel ma beda il-beġbeġ. Ma l-rgħat għajmuni biex nippakja għax d ġew il-bassi zalina. mejet. fil Nasafar donnom ħarġu iselmunna. Antonio ġi gi jġri busli idi, għatlu kantali il glorja imma għalli im, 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 tajtu xellin. Il-koki suwet ġew u baqaw iċerulna sal-axħar. Ġi u kol maskerenas, goan kattoliku ħabib tijaj u tani borza helu għal-vjaċ d-dajna minn fejn kaunda ġi jġri juso pter mos kbir fidu. Għidġa binna ta' sħuna. Lil-juso iktar. Wara l-gwerra kittib u batli li ritrattijaw kien kap tal-oppozizjoni f'pajjiżu. Imbat zmin wara rajt fil-ġurnali illi xi partitarji tiegħu daħlu waqt seduta tal-kabinet u imma xi l-ministri kolla li k'enem. Waħlu fih li k'inrit bħal jamel kolb tal-istat. Ġi proċessat uħa il-pina tal-mewt. Jekken ħati għamel zbal kbir, għat li ju ba' jisostni sal-axar li kien, kien innoċenti. Ima jena nibqa dajem niftakar fih dak termos fil-ħodu gmini Il-bastana da se għawara li waqafna għal breakfast f'kampala reġa waqaf jihu il-petrol. Ġew jidru madwarna għat-tfal zewt subin u tlet tibnit u gandizi biex ibjawna l fjuri Xtrajni il-fjuri li kellum. Zewt subin u jħed ta' xi ħamsa jew 16 snin u liħor ta' xi erba snin fakruni ftonjo u vanni tajtum il-borza bil-ħelu li tani maskareras. Bdew jaqbżu kem jifirħu bil-ferħ -um u marru jqasmu l-ħelu maħuta mal bniet U tlaqna dritt lejn soroti il-pajjis tal-malarja. U għonek, kazi s-semmeja jkonna rakkontana l-lum. Nifakarkom li qed semmaw Rajt right Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Radio 101 għadu kif waslilkom dan il-program bil permes ġentili tal-familja Ganado. Publikazzjoni Klab Kotba Maltin. Recording Engineer John Bruno. Ari Manuel Kauki.